meta kont żgħir il-miliet kien ifisser affarijiet differenti milli ifisser illum. Alright, kienu jedunna l-mużew li Alla jħobbna batilna l-libnu, l-veru rigal tal-miliet huwa Ġesu, imma aħna kien ikun moħħna bħala tfal. Iktar fix-xejxi tal-miliet, fl-affarijiet materjali, il-prasepju, kon nieħdu gost nagħmlu pasturi, nagħmlu n-naċ, fil-forum tal-ġibs nagħmlu n-naċ tax-xema, u konna niddubaw ix-xema mill-Knisja mingħand is-Sagristan, x-xema li ċarċir tax-xema li ma jkunx inħel allura, jkun ċarċar ma' xema. Dak il-Sagristan ma kienx ikollu bżonnu biex jarmijeh. Allura kien ittijulna u aħna ndewbuh nagħmlu l-forum tan-naċ l-iktar. U n-naċ dejjem jiżdiedu allura, Imma l-fatt li qed nagħmluhom aħna mhux nixtruhom kienet avventura speċjali għalina bħala tfal. Konna nieħdu gost bħala tfal bil-mod kif jiġi ċelebrat il-mużew, il-millit fil-mużew, il-premjiet li nagħtu l-tfal, kienu jagħtuna premjiet ta' grotti u bambini żgħar tax-xema. U konna nagħmlu proċessjoni tal-miliet, dimostrazzjoni propjament jħobbu jgħidula l-mużew. Li ssir lejlet il-miliet fil-għaxija. U konna nieħdu gost nakkumpanjaw fiha. Kien hemm il-miliet fil-Knisja wkoll, bil-prifka tat-tifel u d-disa ta' nofs il-lejl, in-novena li kienet issir fil-għodu, fil-qoddisa ta' fil-għodu, għaliex qabel il-konċilju u d-dis fil-għaxija ma kienx isir, kien isir fil-għodu biss. U niftakar dak il-kant sabiħ tal-miliet il-Sur Mast Costa kellu kor, kien jitilgħu miegħu fejn l-ordni u jdoq l-ordni u jkanta dawk l-għanji sbieħ tal-miliet sewa, n-nina tibki xisiet, Adeste Fidelis, dawn l-għannit l-iktar popolari. Imbagħad kellu s-sinfonija pastorali li kien idoqqa jisu waqt li qed ikun hemm il-konsagrazzjoni dak il-ħin, l-iktar punt sagru tal-Quddisa. Idoqqa li l-awis ma jkantawx magħha dik. Dik hija nidu għal-pastorali tal-miliet hija isa mużika folkloristika Maltija. U tibqa' f'moħħok il-melodija tagħha għalkemm għadda ħafna żmien u llum ma tantx tismagħha qisu, però baqgħet f'moħħi. Fit-tfuliti kien dan l-iktar il-miliet qisu dak li huwa aċċidentali jdur miegħu, mhux il-qalba tiegħu. Għaliex kultant it-tiżjien bħal gwarniċ sabiħ, gwarniċ. Għandek pittura sabiħa, ma jekk il-gwarniċ ikun iktar attrajenti, minħabba l-gwarniċ titlef il-pittura. U l-miliet hekk, għandu ħafna xejxi madwaru, ma tkun żejr iktar jogħġbok dan ix-xejxi li qed ngħidu. Kien hemm xi ħaġa oħra pereżempju l-imbuljuta wara qudiesa ta' nofs il-lejl meta mmorru d-dar. Ommi kienet tagħmlilna skutella bil-qastan u bil-kokotina, ngħidu l-imbuljuta. U noqogħdu nikluh bil-kuċċarina dal-qastan mingħajr qoxra jkun, isfar, imma kienet ix-xarbu qabel u mbattallih. U kien ikun ġina tajjeb, u marbut wara l-qudisa ta' nofs il-lejl konna noħduh. Ġifieri dak qisu il-miliet tas-Tfuliti qisu iktar kien hekk fuq dan il-livell. Hija ħassa kbira veru li l-miliet illum għal ħafna m'għandux messaġġ spiritwali xejn qisu. U mbagħad anke jew Malta, ta' ġifieri jew Malta ma jevitawx il-kelma miliet, jużaw il-kelma Christmas, imma immorru qisu too much on the financial level, kemm tandaħlu flus fil-ħwienet fil-miliet pereżempju. Allura jżejnu u tonnu jpikamu xulxin kemm qed iżejnu biex in-nies jattirawhom iżjed ħalli jmorru jixtru rigali u affarijiet, mhux rigali biss anke ħwejjeġ u hekk. Il-miliet iġib żmien meta wieħed irid iżanzan ħwejjeġ għal parties li jkun se jmuru hekk. Ma dan il-livell ġifieri ta' parties u affarijiet hekk materjali donnu lil dak li hu spiritwali iffejdi għal kollox minħabba fih, ma tantx baqa' jinħass. Sew ma tfal u sew anke mal-pubbliku ġenerali il-proċessjoni tal-miliet li nagħmlu lejliet il-miliet fil-għaxija
dimostrazzjoni propjament jgħidu għax qegħdin nagħmlu festa mhux biss bil-kant tal-miliet, anke b'affarijiet oħra, pereżempju t-tiżjin, it-tfal jilbsu anġli u tarajja u jkollhom il-lanterna f'idejhom, il-fanal jixel u jiġi jakkumpanjaw. Dik qed nipprovaw ndaħlu l-ispiritu veru tal-miliet ukoll ma ninsewx. U ċ-ċentru huwa Ġesu bambin fuq il-maxtura jerfgħu it-tfal stess, it-tfal kbar li jattendu l-mużew fuq spallithom u ndawruhom mat-toroq tar-raħal. U allura n-nies saru jħobbuha din speċi, din tidher li kif tajt, fiċ-ċentru tagħha hemm il-veru messaġġ tal-miliet qed nifirħu għax Alla bat lill-ibnu Ġesu bħala rigal għalina l-bnedmin. U n-nies jakkumpanjaw ukoll magħna l-ġenituri ta' tfal. U anke mhumiex ġenituri kunu anzjani li m'għandhomx tfal li jiġu l-mużew jakkumpanjaw ukoll. Jiena naturalment nħobb nikteb bil-Malti. Kien hawn ġieli mort fi skola li jitkellmu iktar bl-Ingliż, kien hemm xi tfal qalu bl-Ingliż ma tiktibx, qedtilhom ma niktibx. Għaliex kodba bl-Ingliż jidħlu ħafna f'Malta minn pajjiżi oħra, l-Ingilterra, mill-Amerika, jiġu ħafna kodba bl-Ingliż. Imma bil-Malti jekk ma niktbux aħna l-Maltin, min se jikteb bil-Malti għalina. U ma rridux nitilfuha il-lingwa tagħna. Inħoss li llum iktar minn qabel qed jingħata ħafna iktar importanza l-Ingliż mill-Malti. Jista' jkun ir-raġuni ewlenija hija li fil-klassijiet tagħna bħalissa billi Malta u ħafna barranin jaħdmu Malta u t-tfal tagħhom qed jiġu l-iskola ma' tfal tagħna. Biex jifhmu l-barranin, it-teachers qed jitkellmu ħafna bl-Ingliż. Allura il-Malti qed ibati b'xi mod għax għandna tfal li jiena tfal ta' 7 snin fil-klassijiet tiegħi tal-mużew li se jagħmlu l-ewwel tqarbina. Isibu diffikultà biex jifhmuni bil-Malti, għallu jkolli naqleb għall-Ingliż u nħalla daqsxejn. Kapaċi baqra u ħmara ma jafux x'inhuma bil-Malti, jekk ngħidhom bil-Malti. Allura trid tgħidilhom bl-Ingliż biex jifhmu. Ġieli jistaqsuk. U se baqra. Tgħidlu kaw biex jifhimni. Ġifieri din kif qed tgħid inti naħseb li tajjeb li jkollhom kodba bil-Malti li jieħdu gost jaqrawhom u naħseb fi żmien il-milied daw il-żewġ kodba li għandi novelli ċoe leġendi rid ngħid tal-milied u ġrajiet u leġendi tal-milied. Jieħdu gost bihom għaliex marbutin mal-milied. U forma ta' storja u sejjer Halloween, per eżempju, qatt ma smajt per eżempju li id-dubbiena u il-brimba u ħata soltu toqtol l-oħra biex xibka. Imma f'leġenda minnhom id-dubbiena talbet l-brimba biex tagħmel għambuta fil-bokka ta' għar li fiha daħlu jistkennu Giuseppe u Marija bil-bambin Ġesu, għax Erode kien qed ifettex Ġesu biex joqtlu u ma kienu qed jaħarbu l-Eġittu u biex ma jilħquhom xi soldati staħbew far. U l-dubbiena talbet lil brimba biex tagħmel għambuta fil-bokka tal-ar. U meta rawa, allura ma daħal ħadd għax kieku taqattet l-għambuta. Fil-fatt l-għambuta kienet saret wara. Storja ħelwa hekk, fuq żewġ insetti żgħar minimi, laqqas iġu f'rasu li jorbothom mal-milied dak li jkun. Imma din leġenda torbothom b'dan il-mod. U soltu waħda toqtol lill-oħra u l-milied huwa żmien tal-paċi. Allura anke dawn nagħmlu paċi bejniethom. Dan it-tip ta' stejjer. Hemm oħra pereżempju tal-istork. Mhux l-istork, il-Peterrosk, l-istork oħra. Marbut man-nar huwa il-Peterros li għandu sidru aħmar, allura Petto Rosso, sidru aħmar. Il-nar li Abba Giuseppe beda jbati u kien se jkun hemm il-kesħa fil-ar. Allura il-Madonna talbet lil xi ħadd biex jiġi jgħinha u semaħal Peterros.
u għati rewaħ mal-nar biex ma jintefix biex jaqbat iżjed. U xiftit ħaraqlu sidru għalek sar aħmar. L-oħra tal-istork hija li Ġesu ma setax jorqod fuq it-tiben għax kien aħrax it-tiben, allura l-istork bida għatta il-rix minn sidru u Ġesu għad fuq il-rix li kien iktar artab mit-tiben. Affarijiet hekk, li tfal naħseb jgustawhom ħafna daw. U anke aħna kbar ta' kultant. Għax waħda mis-sodisfazzjoni kbar li nħoss jien hija meta xi jom tfakkarni u twaqqafni u tgħidli kemm oġbu kodba. Mhux tal-leġendi biss anke l-oħrajn, imma għalissa qed nitkellmu fuq il-leġendi. U tgħidli li minħabba l-kodba tiegħek it-tfal tiegħi saru ħobbu jaqraw bil-Malti. U dik tagħtini sodisfazzjon kbir, illi ftit tal-ġid qed isib il-kodba li nikteb lit-tfal jien.